Bil-ftehim li l-Gvern les li jagħti lill-International Hotel Investments, l-IHI, il-kierim ġedded ta' 99 sena fuq l-art fil-Bajja ta' San George għal proġett ta' lukanda ta' 6 stilel se jippermetti lill-kumpanija titrasferixxi l-kuntratt lil kwalinkwe kumpanija oħra. Dan kien żvelat fil-Gazzetta Malta Today. Il-Parlament ta' Malta mistenni jivvota dwar jekk kirja lill-International Hotel Investments, sit tal-katina tal-lukanda Corinthia, kif ukoll il-lukanda Radisson, issa tistax tinbidel sabiex tkun tista' tiżviluppa bini residenzjali u uffiċini fuq il-kosta. Il-valutazzjoni ta' 121 miljun euro fuq l-art ġiet ukoll imnaqsa għal 52 miljun euro, bl-iskuża li International Hotel Investments xtrat ir-Radisson Hotel u l-Corinthia Marina Hotel. Iżda minkejja l-iskont biskuża li sar investiment turistiku dawn iż-żewġ lukandi se jitwaqqgħu biex minflokhom jinbnew appartamenti ta' lussu sabiex jinbijaw bidħul li jaqbes il-biljun euro. Il-ftehim propost se jippermetti li l-International Hotel Investments jitrasferixxi id-drittijiet u l-obbligi kollha lil kwalinkwe kumpanija oħra li fiha l-IHI mhix azzjonista waħedha. L-IHI se jibqa' responsabbli għas-supervizjoni u l-maniġġjar tal-proġett sa 85% tal-bini u l-infrastruttura relatata mal-proġett sakemm ikunu kompluti. Dan jikkonferma dak li qed isostni il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija li l-proġett se jsir wieħed ta' spekulazzjoni fuq art il-poplu. Il-Gazzetta Malta Today issostni li l-ftehim se jippermetti wkoll li f'ċirkustanzi ekonomiċi u soċjali eċċezzjonali li jistgħu jirriżultaw f'diffikultajiet għal kumpanija sabiex iżomma l-iskeda ta' żmien biex tlesti l-proġett jista' jerġa' jiġi nnegozjat il-ftehim. Skont dak żvelat mill-istess gazzetta u li ġie mxandar ukoll fil-programm Extra, il-master plan provizorju jinkludi total ta' 12 torri li jvarjaw minn 8 sa 21 solar. Dawn jinkludu 4 blokkok high-rise li jvarjaw minn 8 sa 13 solar minflok il-lukanda marina li tinsab quddiem it-torri approvat tad-DB. Sadattant fi stqarrija mibgħuta lil dan l-istazzjon, il-Grupp Corinthia qed jinsisti li dan mhuwiex il-każ. Il-Corinthia tgħid li dak li ntwera fuq ix-xandir nazzjonali huma bistampa li ma jirriflettux il-pjan tal-Corinthia. Għal jumejn sħaħ il-Grupp Corinthia kien baqa' totalment siket dwar dak li kien ix-xandar fil-programm Extra. Fl-email mibgħut lil Net News, il-grupp jikkonferma li qed jippjana żvilupp ta' żewġ torrijiet residenzjali, wieħed minnhom ta' 15-il solar. L-Oppożizzjoni diġà avżat lill-Gvern li se tkun qed tivvota kontra dan il-kuntratt innegozjat mill-Ministru Konrad Mizzi. Kuntratt li ġie ppreżentat fil-Parlament bl-għaġla qabel il-festi tal-miliet. Kuntratt li bih il-Gvern se jkun qed ibiħart li tiswa aktar minn 800 miljun euro għal madwar 50 miljun.